Waqt li t-tnejn wara nofsinhar l-Awditur Ġenerali ippubblika rapport dwar l-art li ngħatat lil Fortina fejn elenka nuqqas fil-proċedura li ntużat mill-Awtorità tal-Artijiet fl-2019 u ppreżentat lill-Parlament fl-ewwel seduta wara l-btajjel tas-sajf, il-Gvern qal fi stqarrija li diġà aġixxa fuq dak li ġie rrimarkat. Sanittant fil-Parlament l-Oppożizzjoni Nazzjonalista issa mmexxija minn Elix Borg ħatfet l-opportunità biex kif sar fl-aħħar snin talbet minnu fih għal dibattitu b'urġenza, xi ħaġa li ġiet deskritta mill-Partit Laburista bħala tkomplija tal-istess tradizzjoni nazzjonalista fl-aħħar 12-il sena. Waqt li l-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia iddeċida f'ruling li t-talba ma kienx tikkwalifika skont il-parametri tal-ordni permanenti tal-Kamra, il-Gvern permezz tal-Whip Naomi Kakija qal li m'għandu l-ebda oġġezzjoni jiddiskuti il-materja fl-istess seduta. B'reazzjoni għar-rapport tal-Awditur Ġenerali, il-Gvern qal fl-istqarrija li fl-Awwissu tas-sena l-oħra iddaħħal avviż legali li permezz tiegħu inħoloq metodu u kriterji aktar ċari, konsistenti u oġġettivi kif isiru l-valutazzjonijiet ta' tneħħija ta' kundizzjonijiet f'kuntratti li jikkonċernaw art pubblika. Dan l-istess avviż legali daħħal penali ta' 25% tal-valur tal-kundizzjoni jekk kemm il-darba jinstab li dik il-kundizzjoni tkun inkisret diġà. Ġie rimarkat li l-proċedura użata biex sar dan il-kuntratt li kien investigat mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali kienet skont dak li kienet tistipula il-liġi dwar l-artijiet tal-Gvern. Dan ifisser li l-valutazzjoni tat-tibdil fil-kundizzjonijiet ġie stmata minn 3 periti li ma jiffurmawx parti mill-Awtorità tal-Artijiet u skrutinizzata mill-Bord tal-Gvernaturi tal-istess awtorità. Il-ftehim analizzat mill-Awditur Ġenerali ma jikkonċernax trasferiment ta' art iżda bdil ta' żewġ kundizzjonijiet fil-kuntratti li permezz tagħhom il-Fortina kienet preċedentament xtrat art pubblika mill-Gvern f'Taslima. Din l-art imbiegħet lil Fortina biex tintuża għal skopijiet turistiċi fl-1991, fl-1996 u fis-sena 2000. Il-bidliet fil-kundizzjonijiet approvati fl-2019 wittet it-triq biex fis-snin li għaddew f'dan il-post sar investiment ta' kwalità li 6 snin ilu kien stmat għal 55 miljun euro. Il-bidla fil-kundizzjonijiet rabtet lil Fortina biex tħallas kumpens ta' 8.1 miljun euro lill-Gvern. Din iċ-ċifra 3 darbit ogħla mill-istima li saret mill-kumpanija nnifisha u li ġiet ippreżentata lill-Awtorità tal-Artijiet waqt in-negozjati. Il-Gvern fakkar ukoll li kontra dak li ġie allegat aktar kmieni din is-sena imkien fir-rapport tal-Awditur Ġenerali ma jissemma li l-Uffiċċju tal-Prim Ministru jew inkella il-Prim Ministru nnifsu kien xekkel xi parti jew oħra tal-investigazzjoni kif kien ġie allegat aktar kmieni din is-sena. Il-Gvern fakkar ukoll f'riforma li saret fl-2017 u li waslet biex inħolqot l-Awtorità tal-Artijiet flok id-diviżjoni tal-proprjetà tal-Gvern. Dan ifisser li d-deċiżjonijiet bdew jittieħdu b'aktar awtonomija u li lin mill-involviment dirett tal-politiċi. Il-Bord tal-Gvernaturi tal-Awtorità li wkoll jinkludi deputat tal-Oppożizzjoni. Intant ftit minuti biss wara li r-rapport tal-fuq minn 200 paġna mill-Awditur Ġenerali tpoġġa fuq il-mejda tal-Kamra ta' Rappreżentanti, il-Kap Nazzjonalista Elix Borg ippreżenta mozzjoni bil-miktub u fid-dettall biex il-Parlament jibda jiddiskutih. Hawnhekk il-Whip tal-Gvern Naomi Kakija staqsiet kif l-Oppożizzjoni għamlet talba bil-miktub ftit minuti wara li ġie ippreżentat dan ir-rapport. Wieħed irid jistaqsi kif rapport li ġie mqiegħed fuq il-mejda tal-Kamra ftit tal-minuti ilu sabu ħin l-Oppożizzjoni biex jagħmlu talba bil-miktub biex tinqara fil-Parlament ftit tal-minuti wara. Hawn l-Speaker tal-Parlament issospenda il-Kamra sakemm ħareġ bir-ruling tiegħu fejn ddeċieda li dan ir-rapport m'għandux jiġi diskuss b'urġenza minkejja dan il-Gvern xorta waħda qabel li dan jiġi diskuss minnu fih.